Nista' nħabbar hawnhekk illi bħala gvern aħna ninsabu minn ta' quddiem nett fil-preparamenti tagħna sabiex ikollna dan id-digital certificate u fil-fatt għandna il-mita illi ħadmet u għamlet ħafna xogħol matul il-ġimgħat illi għaddew fejn flimkien anke mad-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika sar ix-xogħol neċessarju biex illum il-ġurnata aħna qegħdin minn ta' quddiem nett fl-Ewropa biex bħala pajjiż ikollna id-digital certificate tagħna lest. Fil-fatt, f'diskussjonijiet li kellna wkoll mal-Gvern Ingliż diġà qegħdin anke nagħmlu skambju ta' informazzjoni dwar fejn għandu x'jaqsam dan il-ċertifikat diġitali. ċertifikat diġitali ser ikun qed jaħdem anke bi QR code illi tkun unika għal dak iċ-ċertifikat partikolari, ikun fiha id-data ta' meta ngħatat l-ewwel doża tal-vaċċin u d-data ta' meta ngħatat it-tieni doża tal-vaċċin. Id għaliex huwa importanti dan. Id-dati huma importanti għaliex ser ikun jgħod ukoll perjodu ta' żmien minn wara li tkun ingħatat it-tieni doża tal-vaċċin. Qegħdin nitkellmu fuq perjodu ta' 10 ijiem minn wara li tkun ingħatat it-tieni doża tal-vaċċin sabiex bekk ikun anke ċertifikat validu u jrid ikollok ukoll elementi ta' sigurtà li huma elementi importanti li jkun tamper proof dan iċ-ċertifikat sabiex bekk wieħed ikun jista' joqgħod fuqu. Jiġifieri aħna rridu dejjem illi nagħtu serħan il-moħħ kemm lil min qiegħed juża l-vaċċin u anke lill stakeholders l-oħrajn. Jiġifieri jekk inti għandek dan iċ-ċertifikat li qed jintuża biex persuna ġiet hawn Malta jew inkella biex persuna marret f'pajjiż ieħor ikun jista' anke jagħti serħan il-moħħ kemm lill partijiet kollha kkonċernati. Aħna maħniex se nillimitaw ruħna għal hemmhekk biss u maħniex laqqas ser ikunu limitati mid-diskussjonijiet tal-Kummissjoni. X'jiġifieri? Jiġifieri jekk id-diskussjoni f'dan il-Kummissjoni Ewropea jieħdu iżjed tul minn kemm ikun proġettat jew inkella naraw li daw id-diskussjoni ser ikunu qed itelfu lilna bħala pajjiż milli nkunu aħna illi nirkupraw b'mod effettiv, allura ser nkunu qed nidħlu f'taħdidiet u anke agreements bilaterali bħalma qegħdin nagħmlu pereżempju mal-Ingilterra. Jiġifieri aħna qed inħarsu illi dak kollu li nkunu qegħdin nagħmlu l-ewwel qed ikun compliant anke mal-GDPR regulations għaliex dik hija punt importanti ħafna għaliex dak ċertifikati ser ikollhom informazzjoni personali, xi ħaġa li ħadna ħsiebha wkoll meta konna ħdimna fuq il-COVID-19 contact tracing app, jiġifieri dik kienet xi ħaġa li kont involut fiha dak iż-żmien meta kont segretar parlamentarju qed nara li l-istess kriterji ta' sigurtà li kien hemm dak iż-żmien fil-COVID-19 app ikun hemm anke f'dan iċ-ċertifikat sabiex bekk nassiguraw li dak kollu li jsir ma jkunx ta' detriment għall-ebda parti li qed tużah.